Id-deputat nazzjonalista Karm Mifsud Bonnici sostna li kien żball li fl-2020 inbedel il-kap tal-Partit Nazzjonalista biex floku tpoġġa Bernard Grech u għal dan waqt intervista mal-Malta Today u li trattat diversi temi fosthom kif il-Partit Nazzjonalista baqa' ma jistax jikseb il-fiduċja tal-elettorat anke skont dak li qed juri b'mod konsistenti kull stħarriġ tal-opinjoni pubblika. Mistaqsi propju dwar dan Mifsud Bonnici ponta lejn il-ġlied li ħakem lill-Partit Nazzjonalista fl-aħħar snin u li b'riżultat tiegħu tqaċċa Tedrin Delija minn kap biex minn floku tpoġġa Bernard Grech. Mifsud Bonnici rimarka li dan kien żball għax skontu Delija kellu jibqa' sal-elezzjoni ġenerali tal-2022. La darba inti għażilt kap bħala partit sakemm dak il-kap ma jiddeċidix li jirriżenja jew iwarrab jew jgħid jindaqsek iktar fil-politika, allura inti trid tibqa' bih sal-elezzjoni li huwa żball li tipprova tibdlu. Mistoqsi aktar dwar jekk dak l-episodju li se jibqa' mmarkat bħala t-tieni konġura fl-istorja tal-Partit Nazzjonalista wara dik ta' George Borċo-Rivir fis-sebgħinijiet, Mifsud Bonnici sostna li llum il-ġurnata l-istess partit għadu qed isofri riperkussjonijiet 4 snin wara. Ara ġibna gwerra ċivili ta' nazzjonalisti kontra nazzjonalisti u jiena sissa fil-qari tiegħi tal-istorja. Fiqed dik il-ferita? Ma naħsibx li fiqed biżejjed. Spjega wkoll li l-Partit Nazzjonalista spiċċa warrab in-nies waqt dan il-ġlied intern filwaqt li ddeskriva l-aġir ta' dak iż-żmien xprunat anke mill-establishment nazzjonalista bħala ħmerijiet. Jien għandi biża' illi aħna ħankunu ħraqna nies tajbin fil-politika minħabba fil-ħmerijiet li għamilna. Sa dan it-tant Mifsud Bonnici ġie mistoqsi wkoll dwar il-pożizzjoni tiegħu brabta mal-gwerra fl-Ukrajna u l-iżviluppi Ewropej xprunati fost oħrajn mill-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola biex l-Ewropa żżid fl-armamenti tagħha. Tenna li din il-pożizzjoni mhijiex waħda faċli. Anzi, minn dak li qed nara bej mħabba fil-elezzjoni Ewropea, bej mħabba raġunijiet oħra, illi kulħadd iddeċida li hija inevitabbli li ħammorru għal konflitt fuq it-territorju Ewropew. U dik hija xi ħaġa illi għandna ninkwitaw ruħna fuq. Karm Mifsud Bonnici sostna wkoll l-importanza li pajjiżna jżomm in-newtralità attiva tiegħu u tenna kif għandna nkunu realistiċi dwar l-involviment tagħna fi-gwerra. Però ejja nkunu realistiċi. Ifhimni ġifieri Malta għandha xi armamenti jew għandha tibgħat is-soldati tagħha biex jieħdu sehem f'gwerra f'dan it-tip. Minn ħafna fid-dar ċentrali din qed tkun ikkonsidrata bħala botta ċara lejn dak li kien sostna d-deputat nazzjonalista David Agius fejn kien qalek. Qabel mal-manifest tal-Partit Popolari Ewropej li bliktar mod ċar qed jitlob li jkollna b'mod immedjat forzi armati Ewropej. Iva. Taqbel? Iva. Il-ma ħatibgħat lil lidek. Iva.